Il-pjan tal-Gvern Reshaping Our Mobility mħabbar is-sibt filgħodu bħala parti mis-sensiela ta' konferenzi tal-aħbarijiet brabta mal-baġit pajjiż ta' kwalità s-sena d-dieħla u bbażat fuq 6 pilastri ewlenin kien xprunat minn numri ta' fatturi li joħorġu wkoll minn statistika uffiċjali nazzjonali. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonet spjega li għabbażi ta' din ir-realtà l-Gvern għandu lan li jindirizza s-sitwazzjoni li esperjenza kulħadd, partikolarment fil-ħinijiet l-aktar traffikużi ta' filgħodu wara nofsinhar. Il-pjan tal-Gvern għandu lan li s-sitwazzjoni tinbidel drastikament sat-tielet kwarta tal-2026 waqt li traffiku jiġi mifrux fuq iżjed sigħat matul il-jum. Il-Ministru Bonet irrimarka li kienu ċifri uffiċjali li waslu biex jittieħdu deċiżjonijiet u għażliet fil-proposti mħabbrin. Mill-aħħar statistika jirriżulta li attwalment f'Malta hawn iktar minn 312,000 vettura privata ma' 60,000 oħra reġistrati bħala kummerċjali, 47,000 mutur ma' 12,000 karozza tal-kiri u ma' 6,000 għal ġar tal-passiġġieri fost oħrajn. Minn dawn sal-ewwel kwarta din is-sena l-maġġoranza tal-vetturi jew mal-250,000 jagħmlu użu mill-petrol u mal-150,000 mid-diesel. L-ammont ta' vetturi li jniġġsu l-inqas għax jaħdmu b'elettriku jew hybrid illum jgħottal madwar 24,000 bil-Ministru Bonet jirrimarka li għalkemm titjib sostanzjali fl-aħħar snin grazzi għall inċentivi offruti mill-Gvern u ċar li vetturi li jniġġsu l-inqas għadhom mhux fdati biżżejjed. Statistika oħra li ġiet irrimarkata mill-Ministru responsabbli mit-trasport kienet dik li għal kull 1000 abitant f'pajjiżna 600 għandhom vettura li jfisser li Malta tinsab fis-7 post mill-pajjiżi kollha Ewropej tal-akbar ammont ta' vetturi. Ir-raġuni prinċipali għal dan tkun li għal pajjiżi żgħar bħalna sistema ta' trasport tal-massa li għadha mhux vijabbli biżżejjed. Waqt li s-sibt ħabbru inċentivi kontra liċenzji ġodda sewqan, statistika relatata uriet li mal-5,000 persuna bejn 18 u l-25 sena ġabu l-liċenzja l-ewwel darba fl-2023, dawn mal-iżjed minn 5,000 oħra bejn is-26 u l-45 sena li wkoll kisbu għas-sena l-oħra. Sa dan it-tant saret referenza wkoll għall-istatistika mindu trasport pubbliku tal-karozzi tal-linja sar bxejn, fejn użu daħħa għal madwar 70 miljun vjaġġ u sa mill-2020 sal-lum l-ammont baqa' jiżdied kull sena. Fil-fatt l-ammont attwali jaqbeż dak tal-2019 propju s-sena ta' qabel il-pandemija. Aktar minn hekk ġie nnotat li barra l-eqqel tax-xhur tas-sajf l-aktar xahar li jkun hemm użu mit-trasport pubbliku u dak ta' Ottubru. Fl-aħħar nett ġie nnotat ukoll l-użu tas-servizz tal-feris f'pajjiżna, alternattiva oħra li biż-żmien dejjem qed tiżdied fil-popolarità b'mod partikolari mindu dan ukoll sar bxejn bl-użu tat-tal-linja kard. Fil-fatt bejn 2023 u l-ewwel 9 xhur ta' din is-sena, is-servizz żdied b'37% bl-aktar rotta popolari tkun dik ta' bejn il-Belt Valletta u ta' Sliema, madankollu dik bejn il-Belt u l-Kottonera wkoll qed tiżdied fil-popolarità. Dawn xprunaw waħda mill-proposti mħabbrin dik biex ikun hemm parkeġġi adekwati kemm f'ta' Sliema kif ukoll f'Bormla.